L'Ufficio Nazionale Italia Statistica sa rinedi e censimenta al video, sconte regolamenta e implementazioni tal Commissione Europea Elft Memmia o Erba o Sabain tal 2018. Collaborazione ma direttorat dell'agricoltura fehda nel Ministero dell'Agricoltura, SAID o Dritti dell'Animali. F'Malta dani l-usir sam l-1955. Il-bdewa Maltin kolla li jahdmu r-raba, irrabbu l-animali, tjur jew naħal, ser jintalbu jagħtu tarif speċifiku marbut mal-attività agrikola tagħhom tul is-sena agrikola 2019-2020. Mal-10 miljun bidwi fl-Unjoni Ewropea ser ikunu qegħdin jieħdu sehem fi stħarriġ simili matul din is-sena. Permezz ta' dan iċ-ċensiment ser jinġabar u jiġi mħejji tarif dettaljat dwar il-qasam agrikolu f'Malta. Dan it-tarif ser jintuża sabiex jiġu identifikati u indirizzati ħtiġijiet speċifiċi għal dan is-settur, kif ukoll biex isir ippjanar u tingħata l-għajnuna meħtieġa għat-tisħiħ u ż-żamma ta' din l-attività ekonomika tant vitali. Dan it-tarif jiġu wkoll modi lill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea fejn is-sitwazzjoni ta' Malta tkun tista' tiġi mqabbla ma' dik ta' pajjiżi Ewropej. Il-bdiewa r-raħħala u n-naħħala ser jintalbu jagħtu tarif dwar min qiegħed jieħu ħsieb dil-attività agrikola, aspetti li jirrigwardjaw it-tmexxija tar-razzett, l-art użata għat-kabbita prodotti u siġar tal-frott, l-annimali mrobbija mir-raħħal u l-post fejn jinżammu, l-użu tad-demin kif ukoll l-informazzjoni fuq il-ħaddiema u l-makkinarju intużat. Iċ-ċensiment ħajsir skont l-att dwar l-Awtorità tal-Istatistika ta' Malta, kapitlu 422, u l-Ordinanza dwar l-Istatistika tal-Bidja, kapitlu 84, tal-Liġi ta' Malta. Għaldaqstant, il-bdiewa, ir-raħħala u n-naħħala huma obbligati bil-liġi illi jagħtu l-informazzjoni mitluba b'mod korrett u fil-ħin. L-Uffiċċju tal-Istatistika jarfek illi t-tarif moti ser jinżamm konfidenzjali u jintuża biss għal skopijiet ta' statistika miż-żewġ entitajiet. Fil-waqt li jitlob il-kooperazzjoni tal-persuni kollha li ser ikunu qed jiġu mistħarġa, l-Uffiċċju ser ikun qed isegwi l-linji gwida maħruġa mill-awtoritajiet tas-saħħa pubblika għal ħarsien tal-uffiċjali tal-istatistika kif ukoll tal-parteċipanti.